Tnedew 13 il-mobile app ġdida u 10 siti elettroniċi kompatibbli għal-mobile. Għodod elettroniċi bat ta' servizzi tal-Gvern aċċessibbli kullimkien u 24 siegħa kuljum matul is-sena. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mis-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar, sena wara li l-Gvern nieda l-ewwel 21 mobile app għas-servizzi governattivi. F'sena waħda tniżlu mal-65 mobile app. Illum il-ġurnata l-pubbliku għandu 34 mobile app u 20 sit elettroniku li minnhom fost oħrajn jista' jikseb informazzjoni dwar ir-reklutaġġ fis-servizz pubbliku, ċertifikati tal-kondotta, tarif dwar is-saħħa u sigurtà fil-post tax-xogħol, servizzi edukattivi, informazzjoni dwar il-Fond Ewropej u donazzjoni tal-organi. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar tkellem dwar il-viżjoni tal-Gvern sabiex is-servizzi governattivi ikunu aktar aċċessibbli. Ħidma li qiegħed jaħdem fuq qagħtih il-Gvern tant il-Kummissjoni Ewropea klassifikat lil pajjiżna fl-ewwel post minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea f'dawk li huma servizzi online. Għandna viżjoni ċara, għandna viżjoni li waslu servizzi pubbliċi, waslu għand in-nies mhux inħallu n-nies jiġu għandna, waslu għand in-nies servizzi pubbliċi għal kulħadd u minn kull imkien. Allura ma jistax ikun meta il-figuri juru li n-nies jużaw ferm il-mobile iktar biex jaċċessaw l-internet iktar milli jużaw metodi oħra, ma ninvestux fil-mobile. Fil-konferenza tal-aħbarijiet ingħataw dettalji wkoll dwar is-sit elettroniku servizz.gov.mt. Madwar 800 servizz governattiv jinsabu online u kull xahar is-sit ikollu medja ma' 80,000 hit.